Il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità organizzat seminar li fih ġie diskuss kemm jeħtieġ li jkun hemm tisħiħ tal-persuni b'diżabilità fis-soċjetà Maltija u kemm hu kruċjali li wieħed japprezza aktar il-persuni li minn ħinhom jagħtu sigħat fil-volontarjat biex jassistu l dawk l-aktar fil-bżonn. Preżenti għal dan is-seminar kien hemm il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tal-Persuni b'Diżabilità Graziella Gallia fejn fid-diskors tagħha tkellmet dwar il-ħtieġa li wieħed jiġbed ħabel wieħed u dwar l-importanza li jkun hemm alleanza bejn NGOs differenti sabiex jinkisbu riżultati aħjar. Hija tenniet l-laqdiet volontarji għandhom jingħataw aktar għajnuna biex isaħħu l-ħidma tagħhom u biex fuq kollox permezz tal-ħidma li titwettaq titrawem aktar il-kultura tal-inklużjoni. Tul is-seminar kien hemm workshops fejn fost l-oħrajn ġew trattati dawn it-temi u kif ukoll temi oħra ta' xi tfisser diżabilità kemm dik viżibbli u anki dik li ma tidhirx. Issemma wkoll xi jista' jsir biex ikun hemm rikonoxximent kemm tal-kundizzjoni u anki tal-għaqda li tirrappreżenthom. Iżda fuq kollox il-bżonn li l-persuni b'abiltajiet vari qatt ma jinżammu lura milli jgħixu kemm jista' jkun ħajja normali. Preżenti għal dan is-seminar kien hemm numru sabiħ ta' membri li huma parti minn għaddaqdiet volontari f'dan is-settur li wkoll esprimew it-tħassib u l-idejat tagħhom biex il-persuni b'diżabilità jkomplu jimxu l qudiem fis-soċjetà Maltija.